Wara l-eżitu tal-elezzjonijiet tas-Sibt li għadda, id-Deputat Nazzjonalista Clyde Puli jinsab fiċ-ċentru ta' manuvri biex jitneħħa minn Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Hekk iddikjaraw sorsi fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu mal-Gazzetta Illum. L-ewwel indikazzjoni li jrid itajjar lil Clyde Puli minn Segretarju Ġenerali taħħa l-Kap Nazzjonalista Adrian Delia. Fuq il-programm disset Delia qal li ma jridx li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit ikun deputat parlamentari u s-Segretarju Ġenerali fl-istess ħin. Anke hekk Puli ilu minn Novembru tal-2017 f'dan l-irwol kien propju issa li Delia beda juri tħassib tiegħu u ta' l-ewwel indikazzjoni sabiex ineħħieħ. Sew inti għandek is-Segretarju Ġenerali huwa deputat. Għax jiena jidhirli u aħna konna minna wkoll xi tibdil fl-istatut u minn dejjem kont ngħid illi ma jkunx tajjeb illi min ikun qiegħed u għatta wkoll kont tas-Segretarju Ġenerali li għad irid ikun hemm proċess fil-partit li jitħaddet fuq din ukoll. Konna semmejna jekk ikun hemm id-deputati Segretarji Ġenerali jew l-assistenti. Madankollu sorsi li tkellmu mal-Illum spjegaw li se tkun diffiċli biex iġelu li l-Puli iwarrab għax li rwol tiegħu bħala Segretarju Ġenerali huwa fuq bażi kontrattwali u biex jinħatar xi ħadd ieħor minn floku bil-fors irid jirriżanja minn jeddu. Mal-Illum Clyde Puli qal li ħadd ma qallu biex iwarrab minkejja li ġab riżultat qar minn dak tal-eks Segretarju Ġenerali Paolo Borch Olivier. Deputati nazzjonalisti li kienu tkellmu mal-Illum ukoll kienu urew it-tħassib tagħhom dwar l-emil ta' Clyde Puli fejn ħafna drabi Delia ikollu jisma' bil-fors minnu. Il-grupp parlamentari ilu ma jiltaqa' xahrejn u d-deputati nazzjonalisti jemmnu li t-tort huwa ta' Clyde Puli. Ir-riżultat tat-telfa kbira li ġarrab il-Partit Nazzjonalista kompla joħloq aktar paniku, ġlied u firda fil-Partit Nazzjonalista. Fejn issa il-ġlied mhuwiex biss bejn il-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil u l-fazzjoni ta' Adrian Delia imma żvolġa wkoll bejn l-ogħla esponenti fil-fazzjoni ta' Adrian Delia. Delia ilu fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista sena u 8 xhur u iżda baqa' ma rnexxilux jieħu il-kontroll tal-Partit Nazzjonalista f'idejh. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.